Mela, kreajna dan il-ktieb b'xejn ta' malajr għal min minna ibati minn żewġ affarijiet. Min ibati bl-iskuża jew bir-raġuna tal-ħin, jew inkella forsi bit-tnejn minn nuqqas ta' motivazzjoni. U f'dan il-fuljet ħansejħulu hekk e-book tajjeb l-Ingliż, jiġifieri ktieb li ħadd niżluh minn fuq l-internet, krejajna dawn l-exercises illi jistgħu jagħmlulek sempliċiment 5 minuti, forsi 10, forsi 15 minuta, forsi 20, tajjeb hemm għażla differenti. Imma ħanrukom anke kif tagħmlu l-exercises bir-ritratti, eċetera, eċetera. Ħalli inti sempliċement tgħid ejja ħanqgħod 5 minuti ħanagħmilhom dawn. Issa l-koll nafu, jekk inkunu onesti ma' nafusna, illi jekk imqar m'għandix nofsija għalina, isu m'għandix ħajja. U jekk verament inti tħoss li m'għandekx nofsija għalik, sinjal li hemm bżonn tara naqra l-prijoritajiet tiegħek u tgħidilha ma jistax ikun li dejjem nagħti lil ħadd ieħor u minn nagħti lili xejn lura. Tajjeb ġifieri nofsija tipikament kulħadd isibha. Forsi nistgħu innaqsu xi naqra mit-television u nidikaw għall-exercise, forsi nistgħu pereżempju innaqsu naqra mill-irqati kif iħossuna qed norqdu aktar minn 8 sigħat, nistgħu forsi oġġett li nistgħu trieħdu satejn kalklu biex nagħmluh neħilsuh sija u nofs biex krejajna nofsija l-exercise, ma nafx. Staqsar għalilek innifsek minn fejn tista' tikkreja nofsija billi terba' 5 minuti law 5 minuti. Regardless, ejja ngħidu li qiegħda holiday u forsi qed tara dal-video, jew forsi qiegħda id-dar u għandek ħafna x'tagħmel u tgħid ħanisraq 5 minuti, 10 kwarta. Dan l-e-book hija tapposta għal dawn l-affarijiet. Tajjeb, jekk imbagħad tarak li inti qiegħda ssib il-ħin, qiegħda tħossok tajjeb l-exercise, hawnhekk in New Better Life li nagħmlu huwa li naħdmu ma' nies illi jixtiequ jitilfu x-xaħam, jittomjaw, jtejbu saħħithom, inaqsu mill-istress, anka għaliex le inaqsu mill-riskju ta' ċertu mart u forsi anka jaslu f'punt illi jekk hemm xi mediċini t-tabib stess forsi jinkoraġġik li tnaqqashom jew tneħħihom. U dawn qed tibda affarijiet kollha, il-benefiċċji kollha sbieħ tant illi hemm marbutin mal-exercise. Allura, jekk inti ma tantx għandek ħin, jew inkella trid li ħajtek tkun aħjar issib dik il-motivazzjoni biex inti tibda tinbidel, dan l-e-book jottalik u jekk nistgħu ngħinuk billi forsi anke tiġi hawnhekk tagħmel l-exercises magħna ġewwa l-istudju tagħna x-xahar jew online minn fuq Zoom għax nagħmlu dawn jgħidulhom il-live sessions fejn il-coach qed tarak u inti tara l-coach ukoll. Jew inkella saħansitra fuq barra, għall-arja ta' barra, hemmhekk ngħidulek il-puntati għana fejn aħna fit-tim tagħna għandna wkoll nutritionist kwalifikata li tista' tgħidlek anke fejn jidħol planning ta' ikel, support fuq ikel, eċetera, eċetera. Nittama dan il-ktieb li jgħinek biex tkun bdejt minn ximkien u ħantorbok tagħmel share ta' dan il-video u tal-links li anke f'dan il-video biex flimkien li kontribwixxu għal pajjiż aħjar. Narakom.